Illum il-Partit Nazzjonalista jerġa' jdur fuq il-ġenerożità tan-nies sabiex ikompli jsaħħaħ u jinvesti bil-għan li jwassal l-aqwa u l-aħjar politika l-ġid tal-poplu Malti u Għawċi. Il-maratona ġbir ta' fondi ngħatat bidu fit-tlieta ta' wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino fejn saq li ninsabu fuq l-adba ta' kampanja elettorali ta' żewġ elezzjonijiet importanti għal pajjiżna u kull appoġġ huwa ta' importanza kbira. Matul il-maratona l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq li fil-waqt il-Gvern ta' Abela qed jitbiet mill-polz tan-nies, il-Partit Nazzjonalista jinsab qrib il-familji Maltin u Għawċin u insista li l-Partit Nazzjonalista jagħti garanzija ta' ħajja ħjar ċittadini fid-dawl tal-isfida tal-ħajja. Pagi aħjar, kondizzjonijiet aħjar, imma wkoll b'investiment biex ngħinu lil min iħaddem imma fuq kollox lil ħaddiema li ma nibqgħux nisirqulhom it-taxxa kif qed jagħmel dal-Gvern fuq iż-żieda tal-ħajja. Bernard Grech sostna illi l-Gvern ta' Abela jinsab la pjan fejn għandu x'jaqsam it-traffiku realtà li kulħadd qed jgħaddi minnha bit-toroq imħarbtin bit-trabijiet u bankini ta' periklu għal min jimxi fuqhom. Dan fil-waqt li jekk verament pajjiżna jrid jimxi l qudiem l-għażla naturali hija il-Partit Nazzjonalista li jwassal għal sistema ta' trasport aħjar mhux sistema ta' konġestjoni ta' traffiku li ħoloq dan il-Gvern. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kundanna l-attak ta' Robert Abela fuq il-ġudikatura tal-ħadd filgħodu bi Grech jiddeskrivi lill-Prim Ministru bħala wieħed dajjef il qed jinkwieta. Wasosna li l-attak fuq l-istituzzjonijiet kien wieħed kodar dal-aħħar insista li l-Partit Nazzjonalista dejjem se jagħti l-appoġġ lill-qrati. Għadu ma femx illi l-ġudikanti tagħna huma awtonomi, huma indipendenti u jħarsu biss lejn il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna u għalhekk minn hawnhekk nerġa' ntenni l-appoġġ tagħna, l-appoġġ sħiħ u inkondizzjonat lejn il-ġudikatura tagħna, lejn l-imħalfin, lejn il-maġistrati biex ikomplu jwettqu xogħolhom biex dan il-pajjiż ikollu s-saltna ta' dritt. Intant, Bernard Grech ħeġġeġ lil familji Maltin u Għawċin sabiex fl-ewwel ta' Mejju jattendu jiċċelebraw flimkien lil ħaddiem 20 sena misħubija fl-Unjoni Ewropea fil-ġnella Rusa tal-Musta. Matul din il-maratona dej attività l-familja kollha fejn il-familji kollhom l-opportunità sabiex jiltaqgħu mal-kandidati rispettivi tagħhom dan fil-waqt li bħal kull sena il-maratona se tkun qed toffri wkoll spettaklu. Dan fil-waqt li matul il-maratona kienu diversi l-kandidati tal-Kunsill Lokali u tal-Parlament Ewropew li taw semhom u għamlu l-appelli tagħhom. Dan kollu bitħejja għall-kampanja elettorali li ftit tal-ġimgħa oħra se tkun qed wassalna għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju.